Il-wara nofsinhar it-tajjeb, kif għamilna f'dawn l-aħħar ġranet qegħdin inqisu s-sitwazzjoni kif qiegħda tiżviluppa rigward is-sitwazzjoni tal-coronavirus minn siegħa għal siegħa. Anzi mhux minn siegħa għal siegħa, imma b'mod aktar tempestiv, b'mod aktar regolari. Din hija realtà tar-responsabbiltà li qed nieħdu dwar din is-responsabbilità li qegħdin nerfgħuha b'responsabbilità, però se nibqgħu nieħdu dawn id-deċiżjonijiet kollha li se nkompli nħabbar aktar minnhom illum b'responsabbilità u dejjem skont ma jgħidulna l-awtoritajiet tas-saħħa tal-pajjiż. Is-sitwazzjoni kienet u għadha waħda ta' kalma, ma hemm bżonn ta' ebda paniku, għandna sitwazzjoni li qiegħda kompletament taħt kontroll, awtoritajiet tas-saħħa li huma imħejjijin għal kull eventwalità, preparati għal kull eventwalità. Sal-lum, il-mod kif dik il-kurva li issa ħafna qegħdin jisimgħu dwarha u jifhmuha, jiġifieri li aħna nżommu r-rata ta' infezzjoni li ma titlax bis-saħħa, jekk għandu jkollna biex nagħti eżempju 100 każ, importanti li dak il-każ ma jiġux f'ġimgħa imma li nqasmuhom fuq medda ta' 4 ġimgħat. Dan biex l-awtoritajiet tas-saħħa tagħna, l-isptar tagħna, ikun jista' jlaħħaq b'mod tajjeb mal-kura li trid tingħata lil min ikollu bżonn dik il-kura. Dik ir-raġuni li huwa kruċjali li nżommu il-mod kif titla' l-kurva ma jkunx wieħed sharp, ma jkunx wieħed steep, imma jkun wieħed li nżommuh kemm jista' jkun baxx. U għalhekk illum se nkun qed inħabbar aktar miżuri illi l-awtoritajiet tas-saħħa pubblika irrakkomandawlna illi għandhom jittieħdu aktar kmieni Chris u jien iltqajna mal-Professur Charmaine Gauci u tatna l-pożizzjoni tagħha, pożizzjoni li aħna llum sejrin inħabbru l-mod kif sejrin nimplementawha biex b'dawn il-miżuri nkomplu nżommu dik il-kurva dejjem milli titla' il fuq. Għaldaqstant b'effett minn għada f'nofs il-lejl sejrin nkunu qed jingħalqu il-bars, bars esklużi takeaways, jiġifieri l-ħwienet li joffru servizz ta' takeaway ta' ikel jistgħu jibqgħu miftuħin. Ser ikunu qed jingħalqu wkoll ir-ristoranti, jiġifieri mhux se jkun permess li persuni jidħlu ġewwa ristorant biex jieklu, mhux se jkun hemm sit down jiġifieri, biss però dawn ir-ristoranti jistgħu jibqgħu jaħdmu jekk qegħdin joffru servizz kif hemm numru ta' ristoranti li diġà qed joffru ta' deliveries dak ikunu jistgħu jibqgħu jagħmluh, inħossu li huwa anzi importanti li jibqa' jiġi provdut dan is-servizz. Se jkunu qegħdin jingħalqu wkoll b'effett minn għada f'nofs il-lejl il-gyms, il-ġimnejżja f'pajjiżna, ironika li kelli nkun jien li nħabbar din l-aħbar qatt ma ħlomt li se nkun jien li kelli ngħidha, però r-responsabbiltà titlob li tieħu dawk id-deċiżjonijiet kollha li huma meħtieġa biex il-prijorità tibqa' is-saħħa tal-poplu Malti u Għawċi. Dan jgħottu ukoll dan l-eluq se jkun jgħottu ukoll għall-każini, cinemas, tomla halls u fl-avviż legali li se jiġi ppubblikat daqs se jkun hemm speċifikat b'mod dettaljat dawk il-ħwienet li se jkunu qegħdin jiġu milquta b'din id-direttiva. Għamilna irrakkomandawlna illi jsir għandna fiduċja għamja sħiħa fl-awtoritajiet tas-saħħa tal-pajjiż u se nibqgħu insegwu b'mod attent dak li jgħidulna u direzzjonijiet kollha illi jtuna. Dispjaċir ngħid illi kien hemm sitwazzjonijiet issa dwarhom jispjega aktar il-Ministru Byron Camilleri aktar tard ta' nuqqas osservanza tar-regoli tal-kwarantina. Din sitwazzjoni li mhix aċċettabbli. Mhux aċċettabbli li xi ħadd għax jista' jkun għandu s-sistema immunitarja b'saħħitha jew għandu ċans tiegħu li allura jiġi jora mill-bżonnijiet ta' ħadd ieħor. Dan ikun egoiżmu li maħnis se nittolleraw. Għaldaqstant, b'effett immedjat, b'effett mill-pubblikazzjoni tal-avviż legali in kwistjoni, il-multa marbuta mal-ksur ta' kwarantina se tiżdied minn 1,000 euro għal 3,000 euro. 3,000 euro għal kull ksur. Jiġifieri jekk inti marbut li tagħmel 14 il-ġurnata kwarantina u tiksir għal darbtej għal 3 darbi, dak ifisser li l-multa tiġi imposta f'kull okkażjoni, mhux ta' darba u tista' mbagħad teħles mill-obbligu tal-kwarantina. Hija multa li nifhem li hija waħda iebsa, imma bil-fors li din il-multa trid isservi ta' deterrent milli persuni jinjoraw l-obbligu li jagħmlu l-kwarantina. Rajna li bil-miżuri li għamilna kellna suċċess
illi nżommu dik il-kurva waħda baxxa żammejna wkoll in-numri baxxi, mela allura rridu nkomplu niżguraw illi dawk is-suċċessi li kellna s'issa nkunu f'pożizzjoni li nibqgħu nassigurawhom. Dan kollu qed isir ukoll biex ma nitqedux fil-pożizzjoni diffiċli li nafsu l-buttuna l-ħamra. Il-buttuna l-ħamra tfisser li jkollna mmorru għal miżura estrema ta' total lockdown. Din tkun miżura illi jista' jkun li tiġi meħtieġa, sal-lum l-awtoritajiet tas-saħħa jgħidulna li ma hijiex meħtieġa anzi mhuwiex indikat illi ssir, jista' jkun li ċ-ċirkostanza tinbidel u jiġi meħtieġ li nafsu dik il-buttuna l-ħamra, però din se tkun tfisser konsegwenzi illi mhumiex żgħar. Min qed jgħid din tkun lockdown, total lockdown ta' 3 ġimgħat, mhux qed jgħid il-verità. Jekk se mmorru għal dik l-estremità li kollna mmorru għal total lockdown, se jkun ifisser perjodu itwal u itwal mod konsiderevoli minn 3 ġimgħat. Dan bid-diffikultà u bl-iskumdità illi irid iġib miegħu. Jista' jkun li naslu għal dik is-sitwazzjoni li konna nagħmlu din il-miżura biex nipproteġu s-saħħa tal-poplu Malti. U hawnxi jekk ikun meħtieġ il-prijorità tibqa' s-saħħa tal-poplu Malti u nagħmluha dik il-miżura, però għalhekk qed nagħmlu dawn id-direttivi kollha biex kemm jista' jkun intawlu il-mument li naslu għal dik id-deċiżjoni u idealment ma naslu għaliha qatt. Qed naħdmu b'dan l-approach ukoll u issa jista' jispjega wkoll Chris f'aktar dettall dwaru għaliex nafu li kieku smajna minn dawk li kien hemm minn tawna l-parir miskom għamiltu total lockdown 3 ġimgħat ilu. Kien ikollok sitwazzjoni tagħlaq lil kulħadd ġewwa daru minn 3 ġimgħat ilu u tgħidlu tittamel 8 ġimgħat jew itwal minn 8 ġimgħat sa 12 ġimgħa, jaf ikun itwal ukoll ma nebda garanzija li ma jkunx itwal. Joħroġ kulħadd jerġa' barra u tiġi infettat dakinhar u jkollok popolazzjoni li tiġi infettata dakinhar u terġa' tgħid li n-nies toqgħodu issa perjodu ieħor ta' ġimgħat jew xhur ġewwa. U għalhekk illi nagħmel dan l-appell għar-responsabilità tal-poplu, għall-kooperazzjoni biex nevitaw li naslu għal sitwazzjonijiet. Hekk importanti li jkollna kooperazzjoni sħiħa li nimxu mad-direttivi kollha li għad id-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika mill-żmien għal żmien li minn hawnhekk insellmilhom insellem il-Chris tal-biċċa xogħol kbira li qiegħed jagħmel flimkien mat-tim tiegħu, flimkien mal-awtoritajiet tas-saħħa dan huwa sforz li qegħdin nagħmluh b'mod kollettiv, hemm ħafna ħidma li qiegħda ssir, ħafna ħidma li ma tidhirx ukoll, hija xi ħaġa li nemmen li qed tiddefinina bħala pajjiż il-mod responsabbli li qegħdin naħdmu bih il-mod kollettiv. U għaldaqstant jiena nibqa' nagħmel dan l-appell għal ħidma kollettiva, però li fuq kollox kulħadd jikkoopera u jobdi id-direttivi illi jingħataw. Nappella lil dawk il-Maltin u Għawċin kollha li qegħdin barra l-pajjiż biex jiġu lura mill-aktar fis. U lil dawk it-turisti li fadal f'pajjiżna biex joħorġu mill-aktar fis. In-numri skont id-direttivi li tajna wara d-direttivi li tajna l-ġimgħa li għaddiet, anzi fil-ġimgħa li għaddiet u fis-sigħat ukoll li għaddew. Naqsu, ġifieri n-numru ta' turisti incoming naqsu drastikament, għas insemmi turisti fil-verità, nsemmi numru ta' persuni għax il-maġġoranza assoluta ta' dawk il-persuni, l-ftit persuni li għadhom qed jiġu lejn Malta turi l-maġġoranza tagħhom huma Maltin u Għawċin li qed jirritornaw lura lejn pajjiżna. Kif spjegajt ukoll fil-okkażjonijiet ta' qabel, ma jagħmel ebda sens li turist illum jiġi lejn pajjiżna meta jaf illi għandu 14-il ġurnata kwarantina, l-istatistika turi li l-ammont ta' persuni li ġew lejn pajjiżna waqa' drastikament, u għalhekk qed nagħmel dan l-appell min għandu joħroġ, min għandu jidħol. U qed ngħid min għandu jidħol għal Maltin u l-Għawċin li huma residenti f'Malta. Bil-miżuri li ħadna qed nagħmlu dak kollu li qed jiġi indikat lilna mill-awtoritajiet tas-saħħa biex inżommu dik il-kurva u n-numri kemm jista' jkun baxxi. Nibqa' nerġa' nappella l-kooperazzjoni min-naħa ta' kulħadd, qed nenfasizza kemm il-darba li jkun hemm kooperazzjoni ma nista' nieqaf qatt nenfasizza fl-aħħar mill-aħħar. Ir-realtà turik li jkollok kemm ikollok pulizija fit-toroq, kemm ikollok forzi tal-ordni bejn 500,000 ruħ popolazzjoni għal forzi tal-ordni hemm numri illi ma jkunx hemm il-kooperazzjoni u li niġbdu ħabel wieħed, is-sitwazzjoni ma tista' tkun waħda illi naslu għalija għad dak il-għan li nixtiequ għalih. U għalhekk nibqa' nappella għal kalma, għal sitwazzjoni ta' kontroll, għal kalma, għal m'hemm bżonn ta' paniku, mħejjin għal kull
eventwalità, ejja ħalli nibqgħu nżommu s-sitwazzjoni kif hija llum, waħda taħt kontroll, waħda kalma, waħda fejn nafu li mħejjin għal kollox, aktar ma nikkooperaw, aktar dan il-mument ta' skumdita, nifhem li hu mument ta' skumdita għal kull wieħed u waħda minna, mhux l-isbaħ perjodu li se nkunu qegħdin ngħixu fih f'ħajjitna, aktar ma nikkooperaw, aktar ngħaddu minn dan il-perjodu malajr. Grazzi. Chris? Grazzi, Prim Ministru. Mela, il-mod ta' kif aħna qegħdin nindirizzaw din l-epidemija tal-COVID-19 u billi ntawluha kemm nifilħu. Paradossikament din qed tinstema' kważi xi ħaġa li dak li jkun jgħid aħjar neħilsuha ħalli nibqgħu għaddejjin bil-ħajja. Imma l-mod ta' kif qegħdin nittakiljaw din hi li ntawluha kemm nifilħu. Raġuni hi li jekk nafu li aħna ġej riservar il-malejna, nippreferu illi tiġi xmara, illi nistgħu nikkontrollaw, milli jiġi tsunami u jaħsilna miegħu. U l-fattur illi jillimita kemm nixtiequ ntawluha jew le hi illi rridu naraw illi s-sistemi tas-saħħa f'pajjiżna illi aħna kif kellna l-opportunità anke nispjegaw f'dawn il-ġranet huma gerjati għal kull ma jista' jinqala, imma bħal kull sistema tas-saħħa oħra fid-dinja għandha il-limitazzjonijiet tagħha, illi dawk il-limitazzjonijiet kemm jista' jkun ma jinqabżux. U allura aħna nixtiequ illi r-rata ta' infezzjoni dejjem tkun waħda li aħna nistgħu niddiljaw magħha, li allura tfisser li rridu ntawluha kemm hu possibbli. Iżjed ma ntawluha, iżjed ikollna suċċess meta tkun għadda da kollu. Il-miżuri li qegħdin inħabbru llum u li ħabbarna f'dawn l-aħħar ġranet issa huma mirati għal dawk illi ngħidulha social distancing. Jiġifieri aħna nixtiequ naraw illi kemm jista' jkun hemm jew naqsu l-possibilità li persuni b'saħħithom jintaqgħu ma' persuni li jistgħu jkunu infettivi. Għalhekk ħadna l-miżura ftit tal-ġranet ilu illi għalaqna l-iskejjel, għalhekk ftit tal-ġranet ilu waqafna l-attivitajiet tal-massa, u għalhekk illum qegħdin inħabbru dawn il-miżuri illi postijiet soċjali fejn jinġabru n-nies bħal-bars, bħal-clubs, bħal-gazini, bħal-restaurants, bħal-tombla halls, bħal-cinemas jingħalqu minn għada fil-għaxija. Il-Partit Laburista ħajkun qiegħed bħala eżempju għada jagħlaq il-gazini tiegħu biex jiġri mbagħad l-istess mal-bars u l-gazini l-oħrajn. Din il-miżura qed neħduha biex kemm jista' jkun ma jkunx hemm ġemat ta' nies u nies li huma b'saħħithom jintaqgħu ma' nies li jistgħu jkunu infettivi. Dik hija s-social distancing. L-istess tal-ġranet ilu ħabbarna u tajna rakkomandazzjoni l dawk in-nies biftehim mal-employer tagħhom li jistgħu jagħmlu teleworking mid-dar jagħmlu hekk. Illum qed nerġgħu nenfasizzawha di dawk l-employers illi l-impjegati tagħhom jistgħu jagħmlu x-xogħol mid-dar, inħeġġuhom li jagħmlu hekk biex bekk ukoll ma jkollniex uffiċini mimlijin nies illi dak ix-xogħol jista' jsir mid-dar. Miżura oħra ta' social distancing. Ftit ta' ġranet ilu wkoll tajna l-parir illi nies anzjani illi jistgħu joqogħdu id-dar għandhom jagħmlu hekk u kemm jista' jkun ma jintaqgħux ma' nies oħrajn. Nerġa' nagħmel appell anke issa peress illi l-iskejjel ingħalqu illi mhuwiex il-lok illi tfal żgħar iżuru n-nanni tagħhom. Naf illi dinha mhix xi ħaġa pjaċevoli li tgħidha, imma n-nies l-anzjani huma l-iżjed nies vulnerabbli. Il-coronavirus tista' tolqot il kulħadd minn tarbija ta' twelid sal-iżjed persuna anzjana, tista' tagħmel sara lil kulħadd anke żgħażagħ u nies ta' età żgħira jista' jkollhom konsegwenzi tal-coronavirus, imma nies anzjani jista' jkollhom konsegwenzi u iżjed huma rata ta' konsegwenzi serji f'nies anzjani milli f'żgħażagħ jew nies ta' mezza età. Allura nerġa' nagħmel il-parir illi persuni anzjani li jistgħu joqogħdu d-dar u jista' jkun niputijiet ma jagħmlux visti għandhom. Madankollu l-eżerċizzju huwa importanti wkoll għal kull età u anke għall-etajiet anzjani. Aħna vera li l-ġims minn għada ħajjingħalqu
vera li qegħdin inħeġġu l-anzjani joqogħdu d-dar, imma ma jfissirx li jridu joqogħdu bil-qiegħda ġurnata kollha jaraw it-television. Ġifieri huwa importanti li jagħmlu eżerċizzju anke fid-dar tagħhom, jibqgħu attivi għax dik il-moviment fiżiku huwa importanti ġo kull età. Dawn huma l-miżuri li llum qegħdin nkomplu nħabbru eżatt bl-idea li nnaqsu kemm jista' jkun ir-rata ta' contagion, ġifieri ta' kemm ikun hemm tixrid tal-mikrobu f'pajjiżna billi naraw dak li ġara f'pajjiżi oħrajn, nafu x'inhu jiġri f'pajjiżi oħrajn, aħna għandna l-fortuna illi qegħdin 15 ġimgħat wara numru ta' pajjiżi Ewropej u nistgħu nitalmu minn għandhom. Bil-miżuri li qegħdin nieħdu aħna qegħdin nimmiraw li dawk il-tħejjiet kollha li għamilna fis-sistema tas-saħħa jkunu biżżejjed biex jilqgħu għas-sitwazzjoni f'Malta u kemm jista' jkun ngħaddu minn dan il-perjodu mhux malaj imma bl-istess bl-aqwa saħħa fiżika u ekonomika għall pajjiż. Grazzi. Permettu li nibda punt pożittiv għal diversi numri ta' punti li għandna negattivi. Pajjiżna għandu xorti li għandna forzi tal-ordni li jintervjenu bħila u anka determinazzjoni meta jkunu msejħa biex jagħmlu dan. Fl-aħħar jiem il-forzi tal-ordni tagħna anka rġajna rajna diversi SOPs illi kienu diġà preżenti, li diġà kienu pjanati fix-xhur li għaddew, anka fejn jidħlu diversi miżuri li hemm bżonn jittieħdu anka f'ċirkostanzi differenti. Fost dawn kien hemm l-SOP anka marbut ma' epidemija illi anka fl-aħħar ġimgħat anka ġie updated sabiex anka jirrifletti il-coronavirus. U allura dak kollu id-deċiżjonijiet jew uħud minnhom illi qegħdin nieħdu f'dawn is-sigħat u f'dawn il-jiem huma parti anka minn pjan ta' kontingenza illi kien diġà preparat u allura fejn jidħol il-forzi tal-ordni tagħna anka diġà pjanat kull ġurnata li tgħaddi li ma parti anka minn dak il-pjan issa ser ikun qiegħed jiġi implementat. Il-Pulizija fl-aħħar jiem anka jsejħu sabiex jinfurzaw l-obbligu legali ta' kwarantina għandna taqsima sħiħa iffukata fuq hekk, it-taqsima tal-ALE, l-Administrative Law Enforcement, anka permezz ta' diversi teams li huma mqasma anka f'diversi partijiet madwar Malta u anka grupp ta' persuni li qed jieħdu ħsieb anka jinfurzaw l-obbligu ta' kwarantina legali li qiegħed isir ġewwa Għawdex. Sa ftit minuti qabel tħanna din il-konferenza stampa kienu saru 376 spezzjoni u anka kien hemm 5 persuni illi ġew anka imħarka. Dan ifisser illi wara li kien hemm 4 persuni sal-bieraħ kien hemm persuna oħra illi ġiet imħarka illum. U jidher biċ-ċar illi l-maġġoranza assoluta qiegħda anka timxi ma' dan l-obbligu legali ta' kwarantina, però xorta kellek anka minkejja deterrent ta' multa ta' 1,000 euro, xorta kellek min jiġi jaqgħu jqum ma jsegwix dak l-obbligu ta' kwarantina għaliex anka minn spezzjonijiet li saru tisiru għall-arrieda f'kull post ta' Malta u Għawdex, irrelevanti mhix Maltini u irrelevanti mhix barranin, irrelevanti jekk hux timorru fid-dar tagħhom jew inkella fil-ħotel fejn qed ikunu qed jirresjedu, xorta kellek min ġie jqum u anke ma osservax dak l-obbligu ta' kwarantina illi tipprovdi l-liġi. U għaldaqstant kif anke diġà ħabbar il-Prim Ministru fis-sigħat li ġejjin ħad tkun qed tiġi pubblikata avviż legali illi anke jemenda il-multa li sa issa kienet ta' 1,000 euro u din anke minn issa l-qudiem ser tkun waħda ta' 3,000 euro għal kull darba illi jkun hemm anke spezzjoni u anke ma tinstabx ġewwa r-residenza tiegħek jew inkella fil-post illi inti ddikjarajt illi ħadd tkun qed tagħmel kwarantina fuqu. L-ispezzjonijiet mhux biss qed isiru fuq każijiet ġodda, iżda anke isiru spezzjonijiet fuq dawk il-persuni illi diġà jkunu nstabu illi ma jkunux qed josservaw l-obbligu legali li kellhom ta' kwarantina. Ix-xogħol tal-Pulizija fil-waqt li hemm taqsima totalment iffokata fuq dan li qed tkun anke tagħmel dawk l-ispezzjonijiet mhux biss bħala taqsima tal-ALE tal-Pulizija, iżda anke mejjuna minn uffiċjali tas-saħħa u anke mejjuna minn uffiċjali tas-CPD tal-Protezzjoni Ċivili illi wkoll anke permezz tal-expertise li huma għandhom qegħdin jgħinu lill-Pulizija anke f'dawn l-spot checks illi qed isiru madwar Malta u Għawdex. Irrid inżid illi minkejja anke li issa anke l-forzi tal-ordni, inkluż il-Pulizija, għandhom xi anke uffiċjali minn tagħhom illi huma wkoll
taħt kwarantina ukoll ix-xogħol ieħor tal-pulizija tagħna ma naqasx u anke għadu għaddej il-ġlieda, speċjalment il-ġlieda kontra l-kriminalità, għadha għaddejja anke f'dawn il-jiem. Il-forzi tal-ordni l-oħra, ma nistax ma nsemmix l-armata, illi mill-lum anke beda l-għajnuna li qed tagħti anke flimkien mal-awtoritajiet tas-saħħa, l-għajnuna li qed tagħti fit-tqassim tal-ikel ġewwa id-djar qed jinżlu fit-toroq anke permezz ta' vetturi tal-armata illi qed jgħinu anke fit-tqassim tal-ikel ġewwa diversi djar madwar Malta u Għawdex, bl-istess mod ġew imqasma f'diversi partijiet madwar Malta u Għawdex u anke kull vettura u kull tim ta' persuni li jkun hemm magħha anke jkunu qed jaqdu l-bżonnijiet ta' dik l-erja li jkunu assenjata lilhom. Għaliex wieħed irid jifhem illi minkejja li ħafna drabi naraw ir-riġidità jew inkella s-serjetà wara dik l-uniformi, wieħed irid jifhem li dawn huma wkoll persuni li għandhom qalb u anke malli anke tlabna l-għajnuna tagħhom sabiex anke jinżlu u jgħinu f'dak kollu li għandu bżonn il-pajjiż anke offru mal-ewwel id-disponibilità tagħhom. Bl-istess mod anke fl-aħħar sigħat tlabna lill-uffiċjali tal-komunità ħaddiema speċjalment dawk tal-ħabs, tal-ċentru ta' detenzjoni u anke taċ-ċentri miftuħa għaliex hemmhekk qegħdin nitkellmu fuq numru ta' persuni li jkunu jinsabu ġo spazju daqsxejn limitat u allura anke hemmhekk hemm pressjoni li mhijiex żgħira, hemm ukoll diversi anke pjanijiet ta' kontinġenza u anke ser ikunu qegħdin nimxu ma' dak il-pjan ta' kontinġenza anke skont il-bżonn u anke nimxu minn passa l ieħor anke skont il-bżonn ta' kif anke minn l-affarijiet kif jiżviluppaw minn jum għal ieħor. Fakkar il-kulħadd li l-ħaddiema tal-uniformi tagħna, dawn il-ħaddiema kollha semmejt, fl-aħħar mill-aħħar huma ħaddiema tad-demm u laħam, ħaddiema li huma wkoll jistgħu jiġu affaċċjati b'dan il-virus u allura hemm bżonn li mhux biss nieħdu ħsieb xulxin iżda anke ma npoġġux lilhom ukoll anke friskju. Għaldaqstant nitlob lil kulħadd sabiex isegwi dak kollu illi rekomandazzjonijiet li qed jagħmlu l-awtoritajiet tas-saħħa għaliex mhux biss li nipproteġu lilna, nipproteġu lil dawn il-ħaddiema wkoll sabiex jibqgħu kemm jista' jkun fit-toroq tagħna jassistu lil kull min għandu bżonn l-għajnuna tagħhom. Grazzi. Il-ben li għadkom kif ħabbartu tapplikaw ukoll għal hair salons pereżempju jew shopping malls kbar bħal Tinja Point u jekk ikun hemm xi businesses li ma jobdux din il-ben x'tibta sanction ħajkun hemm u ovvjament l-impatt fuq il-businesses u l-ħaddiema tkun enormi, x'ħajamel il-gvern biex itaffi din il-problema?
L-elenku sħiħ ta' dawk il-negozji li se jkunu mill-qutin ser jitħabbar fl-avvis legali li għandu jiġi ippubblikat dat. Naturalment, ksur ta' dak l-avvis legali se jkollu il-konsegwenza, ġifieri se jkun hemm konsegwenza ta' multa ukoll, però ma nixtieqx li tkun sitwazzjoni din fejn aħna ngħidu għal ksur ikun hemm il-multa. Għaliex mhux l-iskop wara dan kollu. Ċertament li mhux l-iskop li nimmultaw lin-nies jew li nwaħħlu l-multi lin-nies. L-iskop wara multa wara dawn il-miżuri li qed jingħataw huwa biex nipproteġu s-saħħa pubblika. U jekk nistgħu naslu għal dak il-għan li nipproteġu s-saħħa pubblika, mingħajr ma jkollna mqar bżonn nagħtu multa waħda, tkun is-sitwazzjoni ideali. U għalhekk jiena nappella għar-responsabbiltà ta' kulħadd, kull wieħed u waħda minnha irid jieħu ħsieb lil dak li qiegħed ħdejh. Jien irid nieħu ħsieb il taħdejja jridu jieħdu ħsieb tiegħi. U għalhekk huwa hija kwistjoni ta' sforz kollettiv. Dan kollu iva se jwassal għall-impatt fl-ekonomija tal-pajjiż u għall-impatt fuq in-negozji ta' pajjiżna. Bekk nhar is-sibt li għadda ħabbarna l-ewwel set ta' miżuri li se jkunu qegħdin jingħataw sabiex intaffu dan il-piż fuq in-negozji tagħna qegħdin niddiskutu biex inkunu nistgħu idniedu aktar miżuri li se nkunu qegħdin inħabbruhom fi żmien qasir. Dalgħodu għamilt appell nerġa' nagħmlu illi kulħadd irid jerfa' parti. Il-gvern irid jerfa' parti minn dan il-piż illi ġi fuqna, in-negozji jridu jerfgħu parti wkoll. U għalhekk li rridu naraw is-sitwazzjoni f'kuntest. Jiena nifhem li l-impjegati l-aktar dawk li jaqalgħu lanqas ma nistgħux nistennew minn għandhom li jerfgħu il-pisuma. Jiġifieri min jaqla l-inqas li huwa fil-faxxa ta' dawk li l-anqas jaqalgħu fis-soċjetà tagħna huwa diffiċli illi jerfgħu il-pis għaliex ir-riżorsi tagħhom, ir-riżorsi finanzjarji tagħhom huma diġà mġebdin. Irridu narawha f'kuntest għaliex hija realtà. Mhux qed nitkellem għan negozju kollha f'pajjiżna, ma l-maġġoranza tan-negozji tagħna f'dawn l-aħħar 5 snin għamlu profitti u kellek negozji li għamlu profitti kbar anke bis-saħħa tal-ħidma tal-gvern, però prinċipalment bis-saħħa tal-ħidma tal-istess negozji u aħna kuntenti għalihom, però ma jistax ikollok lanqas sitwazzjoni fejn tiġi ġimgħa ħażina jew numru ta' ġimgħat illi huwa ħażin u kulħadd jgħidlek jien se nfalli jew se nkeċċi l-ħaddiema. U naħsibx li l-ħaddiema jixirqilhom li jiġu trattati b'dan il-mod ejja nibżgħu għal xulxin. Nibżgħu għal xulxin tfisser li l-gvern jibża n-negozji, in-negozji jibżgħu għal ħaddiema tagħhom, din hija xi ħaġa li rridu nagħmluha kollettivament u żgur mhuwiex il-mument li xi ħadd jipprova jew jikkapitalizza jew japprofitta ruħu mis-sitwazzjoni. We are seeing a gradual increase in infection rates. Can you give us an idea into the different models and permutations when it comes to these infection rates? Chris. Aħna qegħdin f'pajjiżi oħra qegħdin naraw li hemm curve li qiegħda tikber iżjed minn linear, ġifieri mhux dritta ma tikber brata mhux neċessarjament exponential imma brata li hija ċertu pajjiżi qed tirdoppja n-numru ta' każijiet jirdoppjaw kull 3 jew 4 ijiem. Dana jekk ma jkunx hemm il-miżuri li jistgħu jitlu fis-seħħ. Aħna qegħdin naraw li kemm jista' jkun innaqsu l-rata ta' tkabbir ta' dan il-virus. Ma ħniex qed ngħidu li mhux se jkun hawn aktar każijiet, laqas ma ħana ngħidu illi aħna xi pajjiż speċjali fid-dinja illi mhux se jiġri bħalma jiġri fil-pajjiżi l-oħra tad-dinja kollha, però li qegħdin ngħidu hu illi x-xogħol tagħna huwa konċentrat. Illi kemm hu umanament possibbli nżommu ir-rata ta' infezzjoni ġodda baxxa kemm jista' jkun biex is-sistemi tas-saħħa tagħna jkunu jistgħu ileħqu magħhom. Da jfisser naturalment illi allura ħantawlu. Meta ttawwal iva tkun qed tagħmel iżjed pressure fuq bħalma huma businesses bħal negozji u bħalma huwa t-turiżmu, imma huwa bilanċ ta' bejn dak li hija s-saħħa tal-pajjiż, ġifieri kemm is-servizzi tas-saħħa jistgħu jleħqu ma' każijiet ġodda ma' kwistjoni ekonomika illi iżjed ma tiġri malaj iżjed aħjar. U allura dak huwa l-bilanċ illi rridu nfittxu, huwa bilanċ illi jidrilna dak li qegħdin naraw ġo pajjiżi oħrajn qegħdin nitalmu minn għandu, ovvjament nerġa' ngħid pajjiżna huwa pajjiż bħalma huwa kull pajjiż ieħor fid-dinja nagħmlu dak kollu li nistgħu fis-sitwazzjonijiet li qegħdin fihom. I want to re-emphasize the point on the impact this will have on businesses. Short term, it might be okay as it is, but
businesses have warned that they're going to have to let go of employees if this continues. Don't you think a situation of mass unemployment and the problems it brings is much worse for the nation than the coronavirus itself? And second small question, but are takeaways, food takeaways, will they be closed as well? Fil-fatt, waqt li kont qed nispjega, spjegajt mod speċifiku li takeaways ta' ikel mhumiex se jintlaqtu b'din il-miżura. Il-domanda tiegħek huwa kumment illi għamilt ftit tal-ġranet ilu, qatt jista' jkollna sitwazzjoni fejn jew il-biża' mill-coronavirus jew l-impatt ekonomiku ikunu war minn din il-kundizzjoni medika, minn dan il-virus innifsu. Però xorta rridu nitilqu minn punt ta' tluq li s-saħħa tal-poplu Malti wawċi hija l-ewwel priorità. Dak huwa il-punt ta' tluq. Però żgur li wieħed ma jistax jinjora d-domanda tiegħek għaliex iva il-fatt li jkollok numru ta' persuni li jistgħu potenzjalment jispiċċaw qiegħda żgur li ma jkun tajjeb għal ħadd li inqas u anqas għal dawk il-persuni li jiġu affettwat għaliex kulħadd għandu l-kontijiet tiegħu xi ħallas, kulħadd għandu l-kirja xi ħallas, kulħadd irid iħallas għall-ikel, għall-ispejjeż edukattivi u għaldaqstant għalhekk dejjem appellajt biex inkunu razzjonali kemm fid-deċiżjonijiet li nieħdu u ma niġrux fid-deċiżjonijiet li nieħdu għaliex wieħed irid jibbilanċja bejn dawn id-diversi aspetti. Is-saħħa li tibqa' l-ewwel priorità imma mbagħad ukoll il-bniedem irid jgħix u l-bniedem irid jgħix bil-flus ukoll. Għaldaqstant fil-waqt illi qegħdin niltaqgħu mill-livell fuq il-livell mediku qegħdin ukoll niltaqgħu biex nindirizzaw dan l-impatt illi l-sitwazzjoni f'pajjiżna ser ikollha fuq il-kwistjoni ekonomika, fuq il-mod kif se jiġu impattati in-negozji tagħna kif ħajġu impattati l-impjiegi qegħdin naħdmu mhux ftit imma qegħdin naħdmu minn filgħodu sa filgħaxija b'kumitati diversi blaqat li qegħdin isiru kontinwament, saru s-sibt, saru l-ħadd, qed isiru bħalissa hemm diversi laqat għaddejjin biex nanalizzaw l-impatt ekonomiku u nirreaġixxu b'miżuri biex dak l-impatt innaqsuh kemm jista' jkun possibbli. U għalhekk li wieħed irid jara din is-sitwazzjoni b'mod holistiku mid-diversi aspetti tagħha, l-aspett ekonomiku, l-aspett ta' impjiegi, l-aspett ta' kif ħadd tiġi affettwata fuq kollox il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Jiġifieri short term u medium term jien nara dak l-element tal-kwalità tal-ħajja huwa importanti ħafna. Meta ħaniġu għad-deċiżjoni jekk ikollna nieħdu d-deċiżjoni ta' total lockdown dak huwa l-element primarju li fil-fema tiegħi jrid wieħed iqis. Għaliex se nkunu qed ngħidu lill-poplu tagħna 900,000 ruħ tridu tagħmlu numru ta' ġimgħat imsakrin ġod-dar tagħkom taħt house arrest. U għalhekk kemm jista' jkun ħaddejjin nieħdu dawk il-miżuri kollha biex idealment ma naslux għal dik id-deċiżjoni jew jekk naslu għal dik id-deċiżjoni wieħed joħodha fil-mument opportun biex in-numru ta' ġimgħat li wieħed ikollu jagħmel ġewwa ikun lanqas wieħed possibbli. Però lin-negozji tagħna nagħmilhom messaġġ ta' kuraġġ, ħadd mhux se jħallikom waħedkom, mhux se nħallu lil ħadd jereq, mhux se nħallu idealment lil ħadd jispiċċja mingħajr impjieg, jiġifieri qegħdin attenti ħafna fuq dak l-aspett ukoll daqskemm għadna attenti fuq l-aspett mediku, fuq l-aspett tas-saħħa bl-istess mod se nkunu attenti fuq l-aspett tal-impatt ekonomiku, tal-impatt fuq l-impjiegi u għalhekk l-appell tiegħi jibqa' wieħed ta' kuraġġ ejja ħalli naħdmu flimkien noħorġu minn din is-sitwazzjoni flimkien. Il-gvern għandu ekonomija li hija reżiljenti u b'saħħitha, konna bil-aqal ħsibna għal din il-ġurnata u għalhekk nemmnu li jekk naħdmu bil-aqal ħadd m'għandu jagħmel pretenzjonijiet li huma żejda lanqas imma nemmen illi nistgħu nilqgħu għal din l-isfida b'mod b'saħħtu ħafna. Mistoqsija għall-Prim Ministru, mistoqsija għall-Ministru tas-Saħħa jekk ma jportax. Prim Ministru, ftit tal-ħin ilu l-Midja Internazzjonali qed jgħidu l-Kummissjoni Ewropea tipproponi 30-day travel ban across l-Unjoni Ewropea kollha x'in reazzjoni tal-Gvern dwar dan. U l-Ministru tas-Saħħa illum waqt il-press briefing kien hemm l-ewwel 3 każi ta' trasmissjoni lokali. Daw jidhru li kienu kollha healthcare workers. Kif se jirrispondi d-Dipartiment għal dak li għandu x'jaqsam kemm bħala protezzjoni ta' kollegi u pazjenti għal dak li għandu x'jaqsam anki biex tissalvagwardja l-infrastructure tas-saħħa? Li segwejt jien kien il-Renew Unit impona dik id-direttiva, mhux qed neskludi li huwa kif qed tgħid inti għaliex konna din nippreparaw għal din il-konferenza stampa. Però domanda se tiġi x'taħseb li għandha tkun il-pożizzjoni ta' Malta naturalment. Il-pożizzjoni tagħna diġà mill-tappell ċar. Illi min qiegħed f'Malta huwa turist f'Malta jew Malti ma jrid imur lil barra mill-pajjiż għandu jagħmel dan kemm jista' jkun malajr, il-Maltin u l-Awċin li jridu jiġu lura Malta għandhom jagħmlu dan mill-aktar fis possibbli. Sal-lum l-awtoritajiet tas-saħħa pubblika tagħna mhumiex qed jagħtuna l-parir illi nagħlqu l-gżira mill-forma ta' vjaġġar bl-ajru u bil-baħar diġà nafu x'restrizzjonijiet hemm
blajru hemm kontrolli stretti għal kull min qed jidħol f'Malta minkejja l-numri li ta' persuni li qegħdin jidħlu huma baxxi ħafna. Nikkumparawhom mal-ġimgħa li għaddiet naqsu drastikament. Jekk nikkumparawhom ma' ġimgħatejn ilu hemm differenza massiva, però xorta waħda tisiru kontrolli stretti fuq min jidħol inkluż bil-screening li huwa meħtieġ. U għal daqstant ma qed tiġi eskluża ebda miżura inkluż li jkollok travel ban jekk mal-mument li l-awtoritajiet tas-saħħa tal-pajjiż jgħidulna li dik tkun meħtieġa biex inżommu ir-rata ta' dik il-kurva milli titla' l fuq bis-saħħa, ġifieri nżommuha b'mod kontenut bl-aktar mod possibbli. Min-naħa tal-pazjenti li kienu infettati lokalment, dawn huma 3 pazjenti li kollha huma first generation infections. Aħna f'dawn il-konferenzi spjegajna kemm il-darba l-importanza tat-terminu li jkun hemm trasmissjoni lokali sostnuta. Ġifieri li inti jkun hemm persuna li ġab l-infection minn barra, ħada persuna minn għandu, u mbagħad ħada persuna ieħor dik li tkun is-second generation. Ġifieri allura qed ngħidu f'dak il-każ ikun hemm infezzjoni trasmessa fil-komunità. Sa issa, u nenfasizza li sa issa x'sal-lejla sa pedada l-affarijiet jistgħu jinbidlu, sa issa m'għandniex dik is-sustained transmission. Li għandna hija persuna li ġiet minn barra, illi persuna oħra li kienet viċin tagħha ħadet l-infezzjoni. Allura hija biss l-ewwel generation. U dawk li tħaddiema li insertaw fis-sistema tas-saħħa tagħna hekk huma. Ma ħadux l-infezzjoni għax kienu l-isptar, ġifieri ma ħaduhiex għax kienu qegħdin jagħtu kura lill-pazjenti, ma ħaduha għax kollega tagħhom kien imsifer ġie lura Malta u qabel ma ħarġu l-sintomi f'mod li ġie ttestjat kien laħaq għal ftit sigħat kien viċin ta' daw il-kollegi tiegħu, hemm żewġ każijiet, kienu viċin il-kollegi tagħhom u allura infirex hekk. Ġifieri dan infirex mhux għax il-persuni kienu qegħdin jaħdmu mal-pazjenti, imma għax kien mill-post tax-xogħol seta' kien kwalunkwe post tax-xogħol ieħor. Il-ħaddiema tas-saħħa tagħna aħna nifhmu illi huma priorità assoluta fejn jidħol il-protezzjoni. Ma jistax ikollna servizz tas-saħħa mingħajr il-ħaddiema tas-saħħa tagħna. U allura iva għandna l-ilbies protettiv għall-ħaddiema tagħna, għandna s-sistemi u training ta' kif dan l-ilbies protettiv jintlibes u qed nieħdu training b'serjetà kbira, tant li waqafna minn għada ħajfqu l-operazzjonijiet li mhumiex urġenza biex dawk it-tobba anestetisti nersi speċjalizzati jkun jistgħu jkomplu f'dan it-taħriġ li diġà ilu jsir numru ta' ġimgħat. U wkoll qegħdin noffru lill-ħaddiema tagħna illi dawk li jkunu ħaddiema meta jispiċċa x-xift tagħhom dawk li jippreferu illi jkunu ġobinja l-bot mill-familja tagħhom dak is-servizz qed nipprovdulhom ukoll. Ġifieri aħna nifhmu l-ħaddiema kollha ta' dan il-pajjiż huma essenzjali, ma' ħaddiema tas-saħħa huma premium allura iva qegħdin nieħdu l-miżuri. Nerġa' nirrepeti l-tliet persuni li huma infettati u li jaħdmu fis-sistema tas-saħħa ma ħadux l-infezzjoni minn pazjenti imma ħaduha minn kollegi tagħhom li kienu ġew bl-infezzjoni minn barra l-pajjiż. Prim Ministru, inti semmejti li l-Gvern qed jieħu d-deċiżjonijiet u l-miżuri ġurnata b'ġurnata skont kif ikun qegħdin jiżviluppaw iċ-ċirkostanzi. Għaliex għadt li ma tixtieqx li jasal f'punt il-Gvern fejn ikollu jafas il-buttuna il-ħamra biex isejjaħ lockdown. Però il-Gvern għandu pjan f'każ li jkollok tafas dik il-buttuna l-ħamra. U dwar il-komunità kummerċjali biex norbot ma' mistoqsija oħra li saret aktar qabel. Ħabbartu miżuri fit tmiem il-ġimgħa li għaddiet, però il-komunità kummerċjali qed tgħid li dawn sfortunatament mhumiex biżejjed u hemm min ukoll qed jipproponi li l-Gvern jagħmel emergency fund sabiex ikun jista' jgħin iktar milli forsi lill-komunità kummerċjali imma lill-ħaddiema li forsi jistgħu jintlaqtu u forsi jispiċċaw ukoll mingħajr xogħol. Il-pjan għal total lockdown huwa lest, miktub u mfassal. U għalhekk ma mhux naqbel illi aħna niddeċidu ġurnata b'ġurnata, ma letteralment qegħdin ikollna nqisu s-sitwazzjoni issa minuta b'minuta hija realtà din insegwu kontinwament id-diversi ministeri, jsegwu kontinwament iċ-ċivil isegwi b'mod kontinwu u
nagħmlu dawk id-deċiżjonijiet li huma meħtieġa minn ħin għal ħin rigward il-pakkett biex ngħinu lin-negozji tagħna biex ngħinu fuq kollox lil ħaddiema dak li ħabbarna s-sibt ma kieku aħna għadna li dan huwa l-ewwel u l-uniku pakkett illi se nkunu qegħdin inniedu ta' miżuri biex jgħinu lill-industrija f'dawn iċ-ċirkostanzi b'mod partikolari biex jiġu mħarsa l-impjiegi tal-ħaddiema. L-interess primarju ta' dan il-gvern bħala gvern li jemmen fir-ruħ soċjali u gvern li huwa ta' prinċipji soċjalisti huwa li nħarsu nippreservaw l-impjiegi tal-ħaddiema kollha Maltin u Għawċin. U għaldaqstant l-ewwel pakkett ġie mħabbar nhar is-sibt kien wieħed effettiv u kien hemm ħafna negozji li ħabbru u kummentaw fuq l-impatt pożittiv li se jkollhom dak l-ewwel set ta' miżuri prinċipalment fuq il-likwidità tan-negozji għax l-ewwel set kien maħsub l-ewwel set ta' miżuri kien maħsub biex jagħti aktar likwidità u cash flow lin-negozji tagħna ġifieri bil-posponiment tal-provisional tax payments, bil-posponiment tal-ħlas tat-taxxa dwar il-valur misjud, bil-posponiment ta' taxxi oħrajn sa data tajjeb ngħid li għadna ħabbarna ġifieri qegħdin ngħidu għandkom dak il-relief mill-ħlas għal perjodu li jista' jkolli jkun wieħed fit-tul kollu fil-mument li l-ħlas jiġi dovut eventwalment mhux qed ngħidulkom tulna millum għal għadha ma jkun hemm ftehim illi dawk ir-repayments isiru b'mod gradwali, nifhem illi hemm setturi tal-komunità kummerċjali tagħna li qegħdin jgħidu dak huwa bidu tajjeb imma hemm miżuri oħrajn li huma meħtieġa, aħna ma qed neskludu xejn, mhux qed neskludu xejn, se nkunu qegħdin inħabbru aktar miżuri fi żmien qasir biex inkomplu ngħinu lin-negozji tagħna u fuq kollox nippreservaw l-impjiegi tal-ħaddiema Maltin u Għawċin kollha. Prim Ministru, f'din il-konferenza darbtejn inti għadt dwar li vjaġġar minn għandu joħroġ minn għandu jidħol, ftit tal-ħin ilu ma skludejx il-possibilità ta' proibizzjoni fuq li vjaġġar. Dan kollu qed torbtu kif għadt anke f'deċiżjonijiet qabel ma' l-pariri mediċi li jkollok. Biex ikun hemm iktar trasparenza, ma taħsibx li dawn il-pariri mediċi għandek tippubblikhom u dwar il-kwarantina kien hemm anke avukati li kwotaw parti mill-kodiċi kriminali li tajt li jekk ikun hemm xi ħadd li jista' jinfetta l xi ħadd ieħor jista' jieħu sa 6 xhur ħabs. Din il-gvern qiegħed jikkonsidra? Rigward dak li għamilt referenza li għall-kodiċi kriminali, dik id-dispożizzjoni tirreferi għal HIV, tirreferi għal mart trasmess sessualment u fuq kollox titkellem imma il-parti kruċjali ta' dik id-dispożizzjoni tal-liġi li semmejt inti min volontarjament ixerret dak il-mart. Ġifieri, iċ-ċirkostanza li għandna hija differenti u hija distinta jiena ġibduli għall-attenzjoni għal dik id-dispożizzjoni. Mhux fil-mument ma nħossux li wieħed jista' jagħmel din is-sitwazzjoni ta' virus bħala waħda mill-mart li huwa msemmi f'dik id-dispożizzjoni tal-liġi, għaliex ir-realtà turik li l-maġġoranza assoluta jiena s'issa ma jien informat li kien hemm xi ħadd li b'mod volontarju marrat lil ħadd ieħor. Jiġifieri qegħdin fil-każ ta' persuna li għandha l-HIV, wieħed jifhimha taf li inti għandek HIV u għalaqt għajnejk u kellek attività sesswali ma' persuna oħra contractless u marrat persuna oħra. Hawnhekk għandna sitwazzjonijiet ta' persuni li ħafna drabi l-probabilità se turik li huma stess ma jkunu jafu illi huma infettati, m'għandix dubju li t-tabib jew persuni oħrajn fil-qasam mediku illi kienu huma s-sors li persuna oħra mardet ma naħsibx li jagħmluha intenzjonalment jew biex imardu l-ħadd ieħor mhux ma naħsib żgur li mhuwiex hekk il-każ. Għaldaqstant li għamilna aħna kien illum tellajna. Din mhijiex ċajta, aħna llum tellajna l-multa 3,000 euro. Il-ksur huwa ta' 3,000 euro. Sa jekk ma dik mal-Ministru Camilleri aktar kmien iddiskutejna dal-punt li semmejt inti. U wieħed mid-punti li qajjimna kien imma għax m'għandux ikun hemm priġunerija jew nikkonsidraw il-possibilità ta' detenzjoni għal min jikser l-obbligu tal-kwarantina. U jekk dik il-persuna ikolla tkun effettivament infettata u daħħalniha f'ambjent illi huwa konfinat fejn għandek persuni illi huma viċin xulxin, folla ta' persuni li huma viċin xulxin. Mhux maħniex qed inżidu s-sogru ta' trasmissjoni u għalhekk wieħed irid jara l-affarijiet. Aħna nqisu kull eventwalità u rajna li fiċ-ċirkostanzi l-aqwa forma ta' deterrent tkun multa qawwija, infakkar li jekk f'14-il ġurnata tikser il-kwarantin 14-il darba jfisser 3,000 għal 14-il darba li hija multa qawwija u qawwija ħafna. Dawn huma multi illi mhux biss qegħdin fuq il-karta ma wkoll qed isiru spot checks
illi huma regolari mill-forzi tal-ordni tagħna għal daqstant m'hemmx dubju li se jkun hemm u se jibqa' jkun hemm mhux biss il-fatt tal-multa li toħroġ minn avviż legali ma wkoll l-infurzar ta' dawk id-dispożizzjonijiet tal-liġi. Domanda l-oħra kienet dwar il-pariri mediċi. Sa sija u nofsilu flimkien ma' Chris konna din niddiskutu mal-professur Charmaine Gawci kellna diskussjoni illi ħadet fit-tul ma naħsibx li hija sitwazzjoni parir mediku jingħata mhux lok li ta' pubblikazzjoni ta' pariri mediċi nserraħlek rasek illi qegħdin nobdu to the letter il-pariri kollha li qegħdin jagħtuna l-awtoritajiet tas-saħħa. Jien ma nistaqgħod żgur min se niġi hawnhekk qudiemkom quddiem il-poplu Malti wawċi u ngħid lill awtorità tas-saħħa u l-Ministru tas-Saħħa tituna parir li ma jkunx minnu. Dik ir-responsabbiltà tagħna f'ċirkostanza bħal din fejn qed nitkellmu dwar saħħa. Responsabbiltà b'mod ġenerali ma partikolarment meta hija kwistjoni tas-saħħa. Jiena żgur mhux se nasal biex ngħid illi l-awtoritajiet u ngħid mod speċifiku kienet il-professur Charmaine Gawci lillum tatna dak il-parir illi jkun hemm xi parir differenti minn dak li jiena qed ngħidilkom qed nagħmlu tinsebx konferenza stampa kuljum nagħtu d-dettalji kollha nwieġbu għad-domandi kollha illi qegħdin tagħmlulna ikunu kemm ikunu twal u jkunu kemm ikunu dettaljati dak huwa d-dover li għandna aħna bħala politiċi lejn il-poplu Malti f'dan il-mument id-dover li għandna lejn il-medja li nwieġbu għad-domandi kollha tagħha u nista' nassikurak illi kull parir li se jingħatalna se nkunu qegħdin insegwuh fil-kuntest tas-sitwazzjoni kif inhi. Prime Minister, 2 questions. We have, like you're saying, Maltese and constituents who are coming home from abroad. Some of them are finding themselves in a strange situation where they can't go home because they have family, so they have to rent an apartment. Will the government be helping these individuals who have to quarantine and rent an apartment? Secondly, we, like you said now, more measures closing bars and restaurants, yet we are seeing on social media many pictures of people in big crowds on beaches and in the countryside. Do we have to come to the point where we have to also ban beaches? And another one, the Union of Nurses are asking where all the nurses required to man the 600 plus COVID-19 beds will come from, since there's already quite a shortage for nurses. Iva, l-ewwel domanda tiegħek rigward il-persuni li jkunu f'obbligu ta' kwarantina u jekk se jiġu mis-safar u se jmorru d-dar, ifisser li kull min qed jirriżjedi ġo dik id-dar li huwa taħt l-istess saqaf se jiġi soġġettu għal kwarantina wkoll. Jiġifieri nifhem li hija sitwazzjoni li kulħadd ikun jixtieq jevita, qegħdin isuha ċirkostanza wkoll tifhem li dawn huma realtajiet li qegħdin iqumu minn ġurnata għall oħra. Hemm persuni u hemm ħafna persuni fi gżiritna li jkollhom residenza alternattiva minn għandu villeġġatura, minn għandu żewġ appartamenti wieħed minnhom li kien forsi se jikrieħ u l-ieħor huwa residenza ordinarja, ġifieri mhix problema li qed tolqot il kulħadd nifhem li hemm din ir-realtà u nikkunsidrawha kif qed nikkunsidraw affarijiet oħrajn. Biss hija realtà wkoll li wieħed ma jistax iwieħed kollox u s-soluzzjonijiet għal kollox. L-ewwel prijoritajiet kienu dejjem fuq livell mediku li naraw li jkollna il-provvisti ta' apparati li huma meħtieġa biex jilqa' ċirkostanzi li jkollna biżżejjed sodod. Din tirrelata wkoll ma' kwistjoni medika l-kwarantina. Nifhem illi huwa hekk. Ma ħna tinneskludu xejn, però tifhem illi m'għandniex is-soluzzjoni, m'għandniex il-bakketta maġika għal kull ċirkostanza li qed kieku tifhmu tapprezzaw kemm din is-sitwazzjoni, kemm trid ħsieb, kemm trid taħseb kontinwament, kemm trid tieħu deċiżjonijiet kontinwament. Mhijiex sitwazzjoni run of the mill xi ħaġa ta' kuljum li deċiżjonijiet politiċi kemm ilna fil-gvern ħadna u noħduhom ta' kull sija. Ma din hija verament sitwazzjoni partikolari li qegħdin nirreaġixxu għalija li qegħdin nagħtu d-deċiżjonijiet kollha li huma meħtieġa. Għamilna ħafna, inkomplu nagħmlu m'iniex qed ngħid li aħna perfetti, qed nagħmlu dak kollu li nistgħu qed naħdmu kemm nifilħu b'dedikazzjoni sħiħa b'sagrifiċċju sħiħ biex nindirizzaw id-diffikultajiet kollha illi jqumu. Id-diffikultà minnhom hija bħalma semmejt inti li jkollok realtà fejn talaq l-iskejjel u jkollok il-playgrounds tagħna li jkunu mimlijin tfal jilagħbu ma' xulxin viċin xulxin. Jiena nifhem ġenitur ta' tifla illi diffiċli biex iżomma ġewwa d-dar. U għalhekk waħda mir-raġunijiet tal-problemi li jista' jkollna jekk ħamorru għal total lockdown hija li tfal se jkunu diffiċli ħafna biex iżommhom ġewwa d-dar. Aħseb wara jekk inti se tżommhom id-dar. Fuq medda twila ta' ġimgħat dawn huma realtajiet. U għalhekk nappell hemmhekk għall-maturità nhar is-Sibt
Rajt eżempju jiena persuni f'San Tomas, fil-bajja ta' San Tomas, fejn kellek numru ta' caravans ta' nies li niżlu li ma jispiċċa qatt. Jiena nifhem li n-nies żejdu kan ġoddar jien il-ħin kollu, allura l-iskop li għalih ħalaqna l-iskejjel sfuma fix-xejn, l-iskop li għalih aħna għamilna din il-miżura tant restrittiva fejn qed ngħidu waqqafna l-edukazzjoni tat tfal tagħna. Tkun sfumat u nġibet fix-xejn. U għalhekk iva huwa mument ta' sagrifiċċju, m'hemmx mod kif wieħed iħares lejh li fli dan huwa mument ta' sagrifiċċju, mument skomdu għall-poplu tagħna, mument fejn irridu naslu. Jew ma nagħmlu ebda direttivi, ma nagħmlu ebda miżuri nħallu kulħadd jgħix fil-kumdità tiegħu u mbagħad meta tolqot il-virus jiżdied il-rata ta' contagion tiżdied b'mod allarmanti ngħidu sa naraw x'nagħmlu. Żgur mhix dik il-pożizzjoni tal-gvern, aħna ma nistax ikollna sitwazzjoni fejn l-ewwel l-affarijiet jaħarbu minn idejna u mbagħad nirreaġixxu. Dak kollu li qegħdin nagħmlu dawk il-miżuri kollha li huma meħtieġa biex is-sitwazzjoni tibqa' waħda kontrollata ma taħrabx minn idejna biex tasal għal dak il-għan tittamel miżuri li huma skomdi. Ħadd met jieħu pjaċir li qegħdin nagħlqu l-bars, ir-restaurants, il-cinema halls, deċiżjonijiet ta' dwejja. Żgur mhumiex deċiżjonijiet popolari, deċiżjonijiet li żgur ħadd minnha mwed jieħu pjaċir illi jieħu huma deċiżjonijiet li aħna nħossu li huma meħtieġa biex inħarsu s-saħħa tal-poplu Malti waqċi. Rigward il-domanda dwar nurses, naħseb kun ħertu jġibha inti Chris. Grazzi, aħna għandna pjanijiet li huma konkreti illi ikollna 600 sodda li huma available għal pazjenti bil-COVID-19. Minn dawn is-sodot diġà hemm 200 available illum, ġifieri illum għandna jekk ikollna bżonn sa 200 sodda li jistgħu jieħdu pazjenti bil-COVID, dawn għandhom l-istaff kollu magħhom. Dawn għandna l-arranġamenti li għandna l-istaff magħhom. L-400 l-oħra jitlu fuq medda ta' madwar 15 oħra biex jekk tikber il-problema jkunu available ukoll. Minn dawk l-400 oħra, 100 minnhom madwar 100 minnhom huma sodot li ħankunu qegħdin nirrilaxxaw ġimgħa ta' dej stess minħabba li tinnaqsu l-operazzjonijiet ta' emerġenza u numru ta' servizzi li mhumiex essenzjali ġimgħa ta' dej. Dawk naturalment għandhom il-nursing staff tagħhom ukoll. Sadattant qegħdin naħdmu ħafna mal-Nursing Council, rrid nirringrazzja l-Nursing Council tax-xogħol kbir li qed jagħmel u mal-Medical Council ukoll biex nirrekrutaw ndaħlu aktar staff kemm mediku kif ukoll nurses fis-sistema tas-saħħa tagħna. Għandna numru ta' nurses illi huma fil-pajjiż xi wħud minnhom kienu għadhom qed jistennew il-warrant minħabba raġunijiet burokratiċi, dawk qegħdin naġluhom mingħajr ma nagħmlu xi kompromess fuq l-standards tagħhom. Għandna wkoll tobba illi ħajgradwaw minn hawn u ftit ġimgħat oħra illi hemmhekk anke bi proċess mal-Università u mal-Medical Council qegħdin naġlu l-proċess biex ikunu jistgħu jekk ikun hemm bżonn jagħtu servizz tagħhom b'mod immedjat. U qegħdin naħdmu wkoll anke mal-MUMN biex dak in-nuqqasijiet illi għandna nimluhom kollha. Jista' jkun illi jkun hemm ftit każijiet ftit illi nkunu rridu nużaw ir-riżorsi li għandna b'mod iżjed effettiv. Imma fil-maġġoranza kbira tal-każijiet ħankunu qegħdin nżidu r-riżorsa umana tagħna biex nilqgħu għas-sodot li ħajkollna bżonn. Nisperaw li ma jkollniex imma qegħdin hemmhekk biex jekk ikollna bżonn insibuhom f'dal każijiet. Grazzi.